u nisidnukom biex intom f'din is-sija li għandna flimkien tiftħu l-Bibja. Ġibu l-Bibja ħdejkom, speċjalment intom li dom id-djar, jew anke forsi qegħdin fuq ix-xogħol. Utilizzaw dak li l-mulet jippreparalna ħalli tkomplu tikbru tidbirku. Halleluja. U għajn itolbu. Għażiż aħwa ejja nkunu ħerqana għall-kelma talla. Infakkarkom li l-kelma talla hija l-istess kullimkien. Imma l-iktar li taffettwa u jibbenefikaw minna min ikollhom il-ġuħ għalija. Amen, jekk inti kollok il-ġuħ għal-kelma, inti lilek ħadd ibbenefikalek ħafna. Amen, moħħkomaw f'dak li l-mulej ħajdinna l-lejla mill-kelma tiegħu stess u żgur li ħajtek mhix ħatibqa' l-istess. Għajn tolbu. Misri Qaddis, ringrazzjawk tal-imħabba kbira tiegħek li inti urejtna f'ibnek Ġesu Kristu. Illum nitolbuk minn qalbna mulej. Spiritu Santu għatina revelazzjoni, illuminalna moħħna u ħsibietna. Mulej għarrafna iż-żminijiet li qed ngħixu fihom. U s-sejħa qaddisa glorjuża għolja li inti sejħtilna biha biex inkunu l-poplu tiegħek. Mulej bil-grazzja tiegħek aħna nibqgħu fidili sal-aħħar biex meta jasal dak il-jum aħna nistgħu nħarsu f'wiċċek bla biża, bla trejid, bla mistħija. Nadu glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen. Morru fil-ktib ta' Mattew 25. Mattew 25. Eżiż aħwa il-messaġġ tal-lum please qarblu ħsew. Għax hija kulħadd ħajgħaddi minn dak li ħanejt jien. Kulħadd, kull wieħed minnkom sewaw preżenti u sew dak li taraw fuq YouTube u anke dak li mhux qed jaraw. Kulħadd minnkom ħatiġu quddiem il-mulej xi darba u kulħadd ħajgħaddi minn din l-esperjenza. Kulħadd. Fil-ktieb ta' Mattew kapitlu 25 Ġesu jibda bil-parabola popolari li ħafna minna nafu bija u jalla il-mulej tina l-kol grazzja li tiġa tajilna actually fil-versens għal-kelma ma jalla l-mulej għat il-grazzja li l-ek biex tarafa l-importanza ta' din il-parabola tal-10 verġni. Il-parabola tal-10 verġni hija l-Knisja. Ħanfakkarkom. 10 verġni aħna il-Knisja tissejjaħ l-arusa ta' Kristu. Dawk l-10 verġni jirrepreżentaw il-Knisja. Infakkarkom mhux ħanaqraħilkom kollha l-lejla għax jiena mhux minn hemm ħanibda minn wara dik. Infakkarkom li Ġesu jgħid li jekk dik il-parabola hija nofs il-Knisja, verġni ġifieri baqgħu xi tfisser verġni. Sa naraw ejja. Jekk l-10 verġni nisa li jirrepreżentaw il-Knisja, taf li intom irġiel nisa? Għax intom parti mill-Knisja li tissejjaħ ħarusa. Issa ovvjament mhux letterali dak huwa kliem spiritwali. Imma moħħkom hawn, ħalli tibdew taħsbu. Nofs il-Knisja biss salvat. Mela jekk hawn mitruħaw 50 minnkom skont dik il-parabola għadkom minnhom x'ħad tidħlu fis-saltna. Sekk salvaw 50 ngħidlek numru tajjeb ħdej paraboli oħrajn. Meta taqra Mark 4, Luqa 8 u Mattew 13 fejn titkellem fuq il-parabola tal-bidwi u taż-żerrija minn 108 biss salvaw. Moħħkom hemm. Mhux kull min imur ġo binja huwa Talla. Mhux kull min minnkom inti hawn s'issa inti Talla. Tkun ħasra li m'intix wara li tkun smajt. Għax inti tkun wieħed minn dawk li żgur ma tistax tgħid li ma kontx naf. Però ħammorru għaliex 5 minn 10 biss salvaw.
Jiġifieri skont dik il-parabola għaliex nofs il-Knisja biss daħlu fis-saltna tal-Alla. Imma aħna nkomplu mhux minn hemm issa. Issa ħmorru fil-parabola oħra li jgħidu kliwla tat-talenti. U t-talenti mhuwiex qed jirreferi hawnhekk għas-sfin u għall-kant. Believe it or not, għalkemm mhux ħanitkellem fuq il-finanzi, però titkellem fuq il-finanzi f'dik il-parabola, kontu tafu? Però laqqas il-finanzi għalkemm Ġesu f'dik il-parabola ħanaqraw issa, okay? Ħamorru fa' Matteo 25 min vers 14. Għax dan Matteo 25, 14. Għax dan bħal wieħed li kien se jisifer. U sejjaħ il-qaddejja tiegħu da Ġesu qed jitkellem mad-dixxipli tiegħu dawk li huma tiegħu. Isimgħuha dawk li huma tiegħu. Għajdlu minn qalbek, għajdu Spiritu Santu, kellimni, infidla qalbi, il-kelma tiegħek. Lil-wieħed taħ 5 talenti. Lil-ieħor taħ 2 u lil-ieħor taħ 1. Kull wieħed skont il-ħila tiegħu. Jekk tabdu Matteo 25, it-tema prinċipali hija l-istess. Il-tema prinċipali, il-kunċett, il-prinċipju huwa l-istess. Hawnhekk f'ta' qabel Ġesu juża ż-żejt, hawnhekk juża il-flus biex jgħallem talima. Però xorta mhix per se fuq il-flus per se, għalkemm huma il-flus. Il-talenti letteralment kienu flus. Sa ngħidlek kif ħadd tkunu tafu ċara, di mhux interpretazzjoni tiegħi, Ġesu stess jgħidha da. Mela, kien hemm sinjur u l-qaddejja tiegħu, il-wieħed tom 5, il-ieħor taħt 3 u l-ieħor taħt 1. Il-lebda wieħed minnhom ma tom xejn. Nerġgħu naqsmuha il-Knisja di. Mela mill-Knisja hemm min għandu 5 talenti. Mill-Knisja hemm min hemm 2 talenti. Mill-Knisja hemm min għandu 1. Ħares il-dik taħdejk jew dak taħdejk jgħidlu int Alla xi ħaġa tak żgur. Għajdlhom. Jiena mhux qed ngħidi, mhux qed niftaħar, imma jgħid wieħed minn dawk li tani 5 talenti lili l-mulej. Għax jiena lili Alla tani ħafna. Però ma ħadd jisej li pastor immella lilek għażlek, imma l-mulej lilek takaw it-talenti lili ma tani xejn. Ara ma tmux tgħidlek għax kun qed tgiddeb il-Alla. Alla lilek kull wieħed minnkom takom xi ħaġa żgur. Anke jekk tak wieħed biss. U l-qaddej is-sid sifer. Dak li kien 5 talenti mar minnu fih iħaddimhom u għala 5 oħra ġifieri dak li għala taħ irdupjah. Twice as much irdupjah. Ekku kol dak li ħa 2 għala 2 oħra. Irdupjah ukoll. Iżda dak li ħa wieħed mar ħaffer fl-art u ħeba flus sidu. Kulħadd jgħid flus sidi. Mela wan ċara il-parabola hija fuq il-flus. Issa dak li ħana għad fl-aħħar xorta tittoqgħod attent mill-lat ta' finanzi. Imma mhux fil-finanzi, il-messaġġ mhux fuq il-finanzi. Imma dil-messaġġ dil-parabola hija fuq il-finanzi. Mar jaħbi flus sidu, kulħadd jgħid flus sidi. Jew kulħadd jgħid hekk, it-talenti huma ta' sidi. It-talenti lilek x'tak Alla f'ħajtek ta' jagħmlok hu biex tużhom u tutilizzhom kemm sabiħa di? Ħanerġa' ngħidilek ta'. Dak li Alla tak lilek mhux tiegħek. Huwa t'Alla. U għalhekk jiena u int m'għandni skuża. Għax dak li għandi ma tajtux li l-nifsi.
U għalhekk jiena u inti ma nistax niftaħar. Jien ma nistax niftaħar jekk inkanta tajjeb, ma nistax niftaħar għax inkanta tajjeb. Għax jekk għandi talent ta' kant, ħanejdu kant, pereżempju. Mhux jiena ma tajtux li l-nifsi tajju li Alla biex imma nużaħ għal min? Għalih. Jekk tak Alla talent tibni, talent tkaħħal, talent tnaddaf, għalkemm tnaddif, nispera li minnkom ma taħsbux li għandkom it-talent ta' tindif, tistidnix id-darek, jekk jaġbok. Tistidnix f'darek. Jekk qed tistenna li Alla jtik talent biex tnaddaf, il-lejla salva. Dan qed ngħidulkom ukoll biex fid-dar tal-mulej ma mhux taħseb li biex innaddaf irid tkolli xi sejħa jew xi dilka jew xi talent. Taf xi tkollok qalb ta' għaddej biss. Li hija l-ikbar waħda u l-iktar waħda importanti fis-salta, by the way. Għax l-ikbar wieħed fis-salta x'inhu? Għaddej. Anyway, mela ħammorru. Kulħadd jgħid dak li għandi ma tajtux li l-nifsi. U dak li għandi sidu u Alla jiena biss il-manager. Wara ħafna sid dawk il-qaddejja raġalura u beda jagħmel il-kontijiet magħhom. Resa qudiemu dak li kien 5 talenti u ġablu 5 talenti oħra. Is-Sinjur qallu 5 talenti, Sinjur qallu 5 talenti ħallejtli fidejja. Hawn nara. Lajt 5 oħra. Qallu s-Sinjur, qallu l-mulej, sewwa, għaddej tajjeb u fidil. Int kont fidil fil-ftit. U jien sana f'dak fuq ħafna. Jekk inti trid iktar, int fidil f'dak li dak. Jekk inti trid Alla jtik iktar, anka flus ta' tħabbix rasek, għax aħna għandna Alla li huwa mhux biljonarju u triljonarju. Aħna Alla tagħna l-art mhux tal-asfalt, l-art li Alla u l-qaddisin fil-ġenna jimxi fuqha hija deb. Dak li inqas materjal fil-ġenna. Ġilietta ma dawk li intom ġodda ħanejdu, ħanaġa ngħidilkom. Alla m'għandux problema li inti kollok il-flus, Alla għandu problema meta l-flus għandhom lilek. Għax min għandu l-Alla vera f'qalbu u jkollu l-flus, bil-flus tagħmel ħafna ġid. Amen? Halleluja, anyway. Għallu s-Sinjur sewwa għaddej tajjeb u fidil, int kont fidil ftit. U jien sena f'dak fuq ħafna. Idħol fil-għena ta' sidek, fil-għena, fil-ġid. Resa u kol dak li kien ħażewġ talenti u għallu Sinjur żewġ talenti ħallejt li f'dejja ara jina qlajt 2 oħra. Għallu Sinjur sewwa għaddej fidil u tajjeb. Int kont fidil fil-ftit. Dawk li intom taħsbu ma jina ma tantx għandi talenti pastor, għax jina ma tantx naf affarijiet u jina ma ninqalax għal di u ma ninqalax għal dik xi ħaġa għandek. Għallu l-mulej dak li kellu 2 idħol fil-għena ta' sidek. Iżda resa ukoll dak li kien ħadd talent wieħed u qal Sinjur lilek bħala raġel aħra x'nafek jien. U għalhekk jiena nemmen li ħafna Kristjani li jmorru l-knejjes, inkluż anke bħal din, xorta lil Alla għadhom ma jafuhx. Xorta lil Kristu żidhom għadhom ma rfuhx, ma jafuhx. Għax ma nistax tgħid li Alla tiegħi, Alla ta' Sidna Ġesu Kristu huwa ħażin, Alla huwa tajjeb miegħek, Alla huwa ħanin miegħek, Alla huwa ġeneruż miegħek. Jekk ma taraħx hekk, għadek ma ntqajtx miegħu.
Alla waħanin, Alla wa'ani fil-ħnina tiegħu, fil-barkit tiegħu, Alla mhuwiex stingy, Alla huwa ġenerus, il-Ktib ta' Ġakbu kapitlu qed jgħidlek Alla huwa ġenerus jagħti bidejh miftuħa. Jekk inti dak l-Alla dak ma tqajtx miegħu, ejja ntaqa' mal-Alla tiegħi, għax Alla tiegħi dak hu. Amen? Imma dan qallhom dina lilek ħanafek bħala raġel aħrax. Kemm hawn nies waħlu f'Alla x'Alla millek, u Alla millek, u Alla qatilli l-ommi, u Alla qatilli l-missieri, u qatilli u Alla marradni, u Alla mbagħad l-Alla inta dak ma tafux. Dak mhux Alla, dak huwa d-demonju. U qallu dat jakkuża lil Kristu ta' kemm hawn nies jakkużaw il-Alla f'Malta. Sinju lilek nafek bħala raġel aħrax, taħsad fejn ma żrajtx u tiġbor fejn ma xeritx. Bħalma jagħmlu ħafna Maltin, il-Alla jarawh Alla inġust, għax Alla mhux fair. Alla inġust. Qed jgħidu int m'intix ġust. Bżajt. Kulħadd jgħid bżajt. Ħantik dil-frażi. Jekk inti tibża, nisimgħuha. Huwa sinjal li għadek ma tafx l-Alla. F'xejn, minn xejn u minn ħadd. Imma tittaf l-Alla ta' mhux għax inti għax għandek xi sidder kbir. Min jaf l-Alla m'għandux ċellola waħda ta' biża' fih. U taf kif ħajkontrolla maġġoranza tal-Knisja l-Antikrist? Bil-biża'. U ħafna ħajċedulu għax jibżaw. Alla jgħid lil dak li jibża, bl-Ingliż jsejjaħlu coward, bil-Malti jsejjaħlu ġwejjed. Ġifa. Mela min jibża qed jgħid jiena l-Alla għadni ma nafux vera. Ħankompli. Ħafna min-nies ma jaslu qatt biex iwettqu l-pjan tal-Alla f'ħajjithom għax apparti li għadhom ma jafuhx għax jibżaw. U jibżaw għax għadhom ma jafuhx. Qabeż is-Sinjuru qallu għaddej ħażin korrott. Jaqgħu inti toqgħod Malta. Allu għaddej ħażin kont taf li jien naħsad fejn ma żrajtx u niġbor fejn ma xerritx. Mela kien imissek, mort qed flusi, kulħadd jgħid flusi, jiġifieri qed jitkellem fuq il-flus, imma l-kunċett huwa mhux il-flus, il-lezzjoni mhux il-flus. Il-lezzjoni hija biex meta niġi kont immur niġborhom bl-imax. Mela Alla ħajitlob l-imax minnek. F'dak kollu li tak. U iktar ma tak, iktar ħajpretendi. Però ħanejdilkom minn issa, ma nħallix għall-aħħar. Però iktar ma tak u iktar ma tobdi, iktar birke. Għax taf xejn Ġesu, lil min għandu iktar jingħatalu. Għax min għandu ħafna, was probably għax ħadem u kien fidil, għalhekk għandu ħafna. Ismawni. Mela Ġesu qal ħudulu mela it-talent u għatuh lil dak li għandu 10 talenti. Ma qalx Ġesu ma qalx ħudulu dak li għandu l-tnej. Le, lil dak li tal-għandu dak tih. Ħantikom eżempju. Mela għaw żewġ banek Malta, din hija mhux vera fit-Tizja. Ma wieħed jismu Bank Ziguzajk u li oħar jismu Garigor. U l-Bank Ziguzajk sejjer tajjeb u qed jifruxxi u qed jikber u l-assi tiegħu qed jikbru
U l-bank gorgor bel-ftit qed ifalli. U inti għandek €1,000,000 u tinvestihom f'lin wieħed tinvesti minnhom. Fiż-żigurajk. Mela jekk intom nies ħżina u tafu tinvestu f'affarijiet anka tad-dinja. Għaliex ma tafux tinvestu l-affarijiet tal-Alla? Taraw kif ħadd ma ħajkollu skuża qudiem Alla? X'kulħadd jaf jinvesti fit-tajjeb. Ħadd ma jmur jinvesti €1,000,000 f'bank qed ifallihux. Imma tafx intom tagħmlu ħafna minnkom intom qed tinvestu f'bank qed ifalli. F'politika li qed tfalli. F'sistema li qed tfalli. F'nies li qed ifallu. F'reliġjon falsa magħmula mill-bniedem li qed tfalli. U ħafna minnkom tiġġieldu tqattaw il-sinkom u sninkom u tirrabjaw u targumentaw u tibdew tfuru bir-rabja għax qed tfallu. Għax min jaf li l-bank tiegħu sejjer tajjeb jorqod brasu mistrieħa. Mur investi mu. Mur investi minn dawk li jixtiequlkom il-ġid. Għadni ma sibx wieħed s'issa. Mur investi ruħek, flusek, f'dawk li jobodu l-Alla li miet għalik. Jiżżuffjettaw bil-fidi tiegħek, mur investi fihom. Jitqu bik. Mur investi f'dawk li jagħmlu parati sħaħ u jiżabilħu l-Ġesu Kristu li xerred għad-demm qaddis għalik. Mur investi fihom. Ħalli meta tidher quddiem għalejlek jaqgħaddej ħażin u korrott. Kont taf kif għandek tinvesti f'affarijiet sempliċi, mela għaliex ma investejx. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed ukoll, iżda min m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li għandu. U lil dan il-qaddej bla fejda ismaw, itfawh il-barra fid-dlam. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż ta' snin. X'qallhom Ġesu? Mela dik kienet meta daw il-qaddejja bħal 10 verġni sejħilhom il-sit. Xi darba lilek Alla ħajsejjaħlek. U tista' tirrendu kont dak li f'dak bih. U biex inti jgħidlek idħol qaddej tajjeb u fidil, inti trid tkun investejt fis-saltna, fl-affarijiet tal-Alla. Trid tkun verament għamilt l-Alla l-ewwel, ma ħallejtx il-biża, il-manipolju, l-intimidazzjoni u l-bullying li ġejjin minn Brussell, li ġejjin mill-Amerika, min ġejjin mill-Parlament pa' Malta, jikkontrollawlek ħajtek, għax inti kien hemm xi ħadd ieħor li bżajt iktar minnu milli bżajt mill-bniedem li llum huwa għada jispiċċa jkun trapp. Bżajt minn dak li qed tidher qudiemu. U ngħidilkom, l-Ispiritu Santu jagħtaw passa. Biex intkom tkunu tafu, jiena l-affarijiet tal-Alla naħodhom bis-serjetà ħafna. Ħafna. Li intom kollha tittadu rendu kont, anke da dal-kliem li qed ngħidilkom illum. Għax ħafna mill-Kristjani għadhom marfux ir-responsabilità li għandhom u jaħsbu li għax qalu talba tas-salvazzjoni darba. Jaħsbu li għax jiena nitlob waħdi. Għadhom ma jafux id-dnub li Alla jikkommettu f'għajnejn Alla kull jum dak li huwa għaddej ħażin u mhux fidil. U b'dak li Alla tom minn flok qed jutilizzawh biex jibnu l-Knisja, jibnu s-saltna, jimmanifikaw jollu l-isem ta' Ġesu, qed jagħmlu x'jidilhom huma, x'jaħsbu huma u meta jridu huma kif idellhom fettillhom huma. Meta dak li għandhom mhuwiex tagħhom huwa tal-Alla. Għalhekk jiena u inti ma niskuża
Għalhekk Alla x'jitlob minni. Alla ma jitlobx minni kemm jien bravu. Għax Alla ma jimpressjonax il-moħħ bravu. Alla ma jimpressjonax l-itri, jien għandi xi 8 itri wara ismi. Ma jimpressjonax Alla dawk l-affarijiet. Alla jimpressjonax ħaġa waħda. Kemm int fidil. Kemm int faithful. F'dak li jinfdajtek. U għalhekk ħafna li jaħsbu is-salva tagħmel għax issa la jinsalvat bil-grazzja issa ma nistax nintilef kemm int tibqarraq. Tibqa' fedil sal-aħħar biex issalva. Jiġifieri tibqa' obbedjenti sal-aħħar minuta ta' ħajtek. Kemm bdew il-mixja tal-mulej anke ġodda l-Knisja. Għaw iktar nies parti minn River of Love li ma jiġux River of Love milli jiġu River of Love. Xejn ġdid, għax bħalma tafu l-eluf li mxew wara Kristu spiċċa biss ftit wara. M'hawnx knisja li jiena naf biha li hija vera talla u mibnija minn Alla x'hawn knejjes huma mibnijin mid-demonju u mill-bniedem u b'serjetà qed ngħidilkom dik mhux teoretikament dik letteralment qed ngħidilkom. U jekk ma temnunix morru għalaw l-Apokalissi fejn jgħidilhom Ġesu laqas jiena qiegħed foskom inta tintaqgħu laqas qiegħed hemm jien. Tafu li hemm daw it-tip ta' knejjes. Ġesu jgħidilhom oj, intom qed tintaqgħu taf li hemm minix hemm. U qed inħabbad biex idħol ma ħalejtuni barra. Għax jien immur il-Knisja tar-raħal. Ġesu hemm jgħid. Jekk Ġesu ma jiġix, kull ma tagħmel tmur timla u s-saħħan post. Ġesu hemm jiġi glorifikat. Il-kelma tagħha tiġi mxandra bla tidwir. U meta toħroġ minn hemm tħossok li ġejt meżżes jew mar għamlu lek għażiżi. Għax pastor, inti kif titkellem, inti x'tiġbed in-nies, jiena ma rridx niġbed in-nies, jiena rrid in-nies jisalvaw, mhux niġbidhom lejja. Li kieku jiena neħroġ għall-politika, għax jiena naf il-politika inti ridu jiġbdu n-nies għalihom minħabba l-voti, xorta l-istess messaġġ nibqa' nippretika. Ħalli min kieku jiena neħroġ għall-politika u jridu jivvutaw li mhux ħajvotaw għalija, ħajvotaw għall-Kristu li naqdi. Ħalli ħadd ma jiġi għandi kieku, isma' jien votajtlek tarranġali, ngħidlek mur irranġali ħajranġalek. Għajt il-sidi jirranġalek. Ħallina ma jkolli l-obbligu lejħat. Jina tiċom għandi bżonn xej, u m'hemm ħadd li jistajtini xi ħaġa li jista' jixtrini għax diġà ġejt mixtri bid-dem glorjus ta' Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. Infatti xi kultant jgħidu li pastor, ja ħasra, kieku titkellem, kieku toqgħod attent kif titkellem tgħidx kemm tiġbed nies. Infatti noqgħod attent kif nitkellem u qed ngħid dak li hu u xorta eluf ta' nies jibqgħu jiġu lejn Ġesu Kristu. Halleluja. Għax pereżempju xi ħadd intqajt ma' xi ħadd reliġjuż xi snin ilu qalli aħna noqogħdu attenti kif nitkellmu biex ma ngerxux in-nies. Intom toqgħodu attenti biex kelmu biex toġbu lilkom, għax kif mhux qed toġbu lil Alla biex intom timlew il-knejjes tagħkom u tiżvojtjaw il-ġenna u tibgħatu rixma ta' nies l-infern għax basta qed tarxu l wednejhom ħalejlek kemm inti ħelu kemm huwa minn tagħna u imma raġel sew ta' ħasra. Ara tista' tgħidli li nagħmel l-infern, m'iniex ħanuħu għalija. Għod attent xtajt, għax kull kelma tittat rendo kont għalija. Meta l-bniedem talla jinxandar il-kelma ma jħares lej wiċċ ħadd minnkom. Avolja ħafna minnkom gustużi u ħelwin. Imma l-bniedem talla ma jħares lej bniedem il-wiċċ il-bniedem da. Bniedem talla jħares lej wiċċ Alla biss. Halleluja. Gloria l-mulej. Jekk hemm xi ħaġa ngħidilkom fuq il-finanzi, għal min irid ikun u jisma' kliem sidek u dej jgħidlek għaddej tajjeb u fidil. Taf x'għandek tagħmel bil-finanzi li tonora lil sidek bl-ewwel liħ tiegħek bil-frott, l-ewwel frott tiegħek u bl-offerti tiegħek.
U min irid ipalla fil-vojt, ħalleħ il-palla fil-vojt, sinjal li huwa vojt. Il-parola fil-vojt qatt ma weġġa l-ħadd, ħlif il-dak li jpalla fil-vojt. Ma tistax tieħu l-valenu int u tippretendi mmut jien. Il-valenu joqtol lil min għandu l-valenu. Alleluja. Iktar ma għandek, iktar għandek responsabilità. Iktar ma għandek, iktar għandek kontabilità. Però iktar ma għandek u inti tkun fidila lejlek ħantik iktar. Ma m'għandi bżonn iktar jien, biżejjed għandi mulej. Ma ħantik iktar biex kun ta' barka l-ħafna. Alleluja. U Ġesu jgħidlek jitteħidlu dak li għandek. Il-dak li ma kienx fidili jitteħidlu dak li għandek. Għaw kollha kemm minnkom hawnhekk hawn kollha kemm minnkom. Li qegħdin hawn il-lejla u dak kollha li intom tgħidu li parti mir-River of Love. U li intom suppost parti mir-River of Love. Parti mir-River of Love mhux għax issegwini minn fuq il-YouTube ta'. Kemm affarijiet aħna Alla jridna nagħmlu jekk kiena vera parti mill-Knisja tiegħu u fil-familja ta' River of Love. Alla globalment għandu familja waħda. Ma mbagħad għandu l-kongregazzjonijiet lokali. Jekk inti verament Alla ħawlek hawn, kun fidil f'dak li Alla qabdek. Mhux taħrab ir-responsabilità. Għax inti ma tista' qatt taħrabat il-responsabilità. Kull ma tagħmel inti qed tipposponija. Għax tarba tagħti responsabilità. Qatt min taħrab ir-responsabilità. Għax inti diġà responsabbli. U jiena u inti rridu nibqgħu fidili jekk iridu nidħlu fis-saltna ta' smewwiq. Eżaż aħwa, jiena u inti irċevejna patt, Ġesu jgħidlek jiena tikom patt ġdid. Infatti number one, Alla ma jippretendi minn xejn, Alla ma jippretendi xejn minn dawk li mhumiex tiegħu. Jekk taqra t-patt il-qadim, Alla jtitkellem għal poplu tiegħu tal-patt. U fit-Testament ġdid, meta Ġesu ġi u tagħna patt ġdid, Alla jtitkellem issa mal-poplu tiegħu tal-patt ġdid. Mela Alla għamel patt miegħek. Anzi, dik kienet żbaljata. Alla għamel patt miegħu innifsu u taħlilek biex inti timmaneġġjah tajjeb. Għalhekk kien hawn inti ma niskuża. Għalhekk jien m'għandi skuża. Għalhekk Pawlu jgħid jien bil-grazzja tal-Mulej. Dak li inkapaċi nagħmel bil-grazzja tal-Mulej. Ma nistax ngħid tara kemm jiena tajjeb. Le, jekk jien tajjeb bil-grazzja tal-Mulej. Jekk jien għamil ġid bil-grazzja tal-Mulej. Dak li Alla tani fidi użajtu, jiena kont manager, għax ħaġa waħda Alla ma ħadlekx. Alla ħadlek kollox, ħadlek id-dnub, ħadlek is-saħta, ħadlek il-mistħija, ħadlek il-kundanna, kollox ħadlek barra ħaġa waħda. Ir-rida tiegħek. Ir-rida tiegħek ma ħadlekx. Għadek sadlum il-ġurnata inti għandek il-poter li Alla tgħidlu ma rridx naf bik iktar. U Alla jgħidlek għandek dritt. ħadlek il-mart, ħadlek is-saħta, dak kollha li kellkom id-demonji, ħadlek id-demonji neħħihomlok kollha. Però r-rida tiegħek żammilek intatta. Sallum inti tista' tgħid ma rridx naf b'Ġesu. Sallum. Jien xi nirrid nista' ngħid ġbajt. Naf li għandi l-kapaċità nagħmilha. Però m'għandix moħħ ta' tiġiġa li ħanagħmilha. Għax minix lest imur qatta l-eternità fl-abissi tal-infern. Laqqas minuta ma trid tkun hemm aħseb wara l-eternità. Dawk li ma baqgħux fidili, inkluż li marru l-Knisja, inkluż qalu jiena nafek mula jiena tiegħek Ġesu. Inti l-arus tiegħek qalulu l-verġni. Dak li ma baqgħux fidi l-Bibbja tgħidlek. Intilfu marru fl-abissi tal-infern, Għax inti ħafna minn nies nafu li aħna kemm Alla huwa fidil magħna. Intom taf li Alla fidil miegħek, taf li Alla huwa fidil miegħek. Meta ngħidu fidil, il-kelma fidil dejjaqna naqra bil-Malti għax aħna bdorrin f'reliġjon. Kulħadd jgħid it-talba tal-fidili. Sewwa issa it-talba tal-fidili mhux għax aħna fidili,
Imma tfisser li aħna nies ta' patt, nies li nżommu kelmtna. Meta xi ħadd huwa fidil fisser li huwa bniedem li jkun kapaċi ta' fdaħ. Għalhekk Ġesu x'qallu? Jiena nafdak biktar. Għax inti kont kapaċi b'dak li fdajtek ftit. Użajtu tajjeb. Issa ħa nafdak biktar. Hemmhekk jiġri kont fidil. Issa aħna Alla jridna li sal-aħħar ġurnata ta' ħajtek inti tibqa' fidil. Hemm ħafna affarijiet ta' tagħmel mhux ħaġa waħda. Jiena nitlob ta' passer, eħx titlob? U xi kultant meta xi ħadd jgħid li jitolbu, nibda ngħidaw il-alla domandawx miegħu kif jitolbu. Kieku ngħidilkom stejjer, nibża li ġwod minnkom il-kolkom attak f'qalbkom hawnhekk u jkolli nqajmkom mill-mewt. Meta int għandek reliġjużi u tgħidlobhom ejja nitolbu flimkien, jew inkella speċifikament ejja nitolbu l-missier. U jibdaw jgħidu talb li l-missier qas ġie indirizzat waħda għadu. Ngħid dawn l-Alla għadhom ma jafuhx. U dawn huma lin-nies li qed imexxu u ħajntilfu bħalma huma mitlufa. L-omja imexxu lill-omja u t-tnejn jaqgħu fl-abbissi tal-infern. Hekk tgħid il-kelma tal-Alla. Fi-Skrittura tgħidlek li Alla huwa fidil. Ħa ngħidlek morru pereżempju fil-ktieb ta' Filippin 3. Morru Filippin 2, sorry. Qed tieħdu pjaċir? Ħażin għax jiena mhux pjaċirkom tieħdu. Teżżiża. Amen. Amen. Min jibża? Min hu dak li jibża? Le, min hu dak li jibża? Jabu dak li tiġan sejtuha wara 10 minuti ġeżoħani. Min hu dak li jibża? Dak li għadu ma jafx lill-Alla u jien ma nemminx fil-bambin. Kemm minnkom ħadtu qata li għettek? Irridek tuħu qata ta' ħadd ma ħadd. Ma dex taħdem għandu kun qed indrat. Indrat. Jien ma nemminx fil-bambin. Għaw xi ħadd qed jieħu qata. Għaw ħadd ma ħadd qata. Żikkola. Jiena rridek tuħu qata ġo ġismek u għadmek. Il-bambin kiber u jqaf bennu. Ibda duraħ bħala l-jum ta' tribu ta' Ġuda, bħala r-re ta' r-rejiet. Halleluja! Amen. Grazzi Ġesu. Gloria lil Ġesu. Kemm aħna mberkin, però kemm aħna kontabli. Amen. Filippin 2. Vers 12, kapitlu 2, vers 12. Għalhekk eżistijaj, bħalma dejjem bdejtu. Ħan iddikjara fuqkom di bil-fidi. Jalla l-kol kemm minnkom jixraqilkom tkunu parti minn dawn li dejjem bdejt. U jekk ma kontx, illum għandek ċans biex tagħmel l-affarijiet sew. Mhux biss meta kont magħkom, imma was aktar issa li minix magħkom. Ħabirku għas-salvazzjoni. Ħabirku għas-salvazzjoni bil-biża' u t-trejjiet. Alla hu, isimgħuha di, kemm fiha qawwa din l-Iskrittura. Alla hu li jaħdem fikom u jġelkom tridu u tħabirku biex tagħmlu dak li joġob lilu. Alla hu dak li jaħdem fik li tkun trid. Inti trid tobdil l-Alla. Inti tqum kull filgħodu tgħid mulej niddikjara u nikkonsagra u niddedika din il-ġurnata lilek. Xi trid mulej? Naqra l-kelma, nobdik, nitlob, nobdik, nixxierek mal-aħwa, nobdik. Jekk għandi bżonn immur ninkoraġġi lil xi ħadd, nobdik. Jekk għandi bżonn nagħmel karità, nobdik. Kemm minnkom intom tixxen u tobdih.
Jekk tixxennaq li tobdieħ, laqqas hija ġejja minnek dik. Għalhekk jien u inti kontabbli? Għax dak li tak biex tagħmel tiġi tajulek fik biex kont tista' tagħmlu. Għalhekk Ġesu jwissi kemm hija kera meta bniedem sema u jirreġetta dak li sema. X'kontabilta kbira għandu. Malta semat, il-Prim Ministru sema, il-President sema, il-Ministri fen semaw, il-Parlamentari semaw. X'kontabilta kbira għandek? Fejn int fidil l-iktar? Fidil l-jsidek, jew fidil l-kulur tal-partit li inti dem tejta xuwa fid-dem? X'dem, mela ħanejlek għandek bżonn tbiddel demmek taħal ngħidlek. Għax id-dem tiegħi huwa d-dem ta' Kristu li għadda minn ġolvini tiegħi. U iktar ma jgħaddi żmien, iktar ħajħraxu l-affarijiet u jaqbillek kun tafu l-sidek. Mux ta' jiena nafu tal-bambin taf kemm ħelu jħobbni lili. Jaqbillek kun tafu sewi sidek. Għax l-eternità mhux ċajtata. L-eternità mhux ċajtata. Mhux sentejta 10 snin. Fi ktib ta' l-Apokalissi, kapitlu 3, Ġesu jgħid lill-Kristjani li jkunu hawnhekk f'dak iż-żmien tal-persekuzzjoni li jista' jkun jiena wint. Xi wħud minnkom ħajtfakom il-ħabs għal 10 ijiem. Imma ibqgħu fidili sal-aħħar. U l-dak li jeleb, dak li jirbaħ, lilu ntieħ, dak li jibqa' fidili ġifieri. Ħantikom mistoqsija u rrispondi l-Alla f'qalbek inti. Li kieku jiena u inti qed ngħixu fi żmien tal-marka tal-bima, int żgur ma toħodix. Żgur ma toħodix! U jekk jibdew jgħidulek di biex tipproteġik, di biex tagħtik is-saħħa, di biex ma jabdekx għall-virus, di biex ma tmutx, jibdew jgħidulek hekk. U di jekk ma toħodix ma tistax taħdem, di jekk ma tistax issifer. Jekk jgħidulek l-istess ħaġa, għax dak kollu qed jiġi preparazzjoni għal dak li ġej qalbek. Biex inti tkun tifhem xi żmien qed tgħix. U għaliex Alla jridek tkibba fidil għax hemm l-eternità ta' ruħek. Għaliex Alla qalli ġimgħa ilu kellimhom l-importanza li jridu jibqgħu fidili sal-aħħar. Ma jiswa xejn, stajt għamilt il-Bible courses kollha. Stajt bnejt il-binja int b'flusek u bġidek. Ma jiswa xejn jekk ma tibqax fidili sal-aħħar. Xejn. Stajt ġebt eluf lej Ġesu Kristu. Jekk tiġħad il-Kristu, kif jiena ma ġħadtux il-Ġesu. Għadek fidil. Għax fajna Alla jekk ma dekx fidil ġħadtu. Għalhekk Alla jgħidlek m'għandek skuża, għax is-saħħa intilek jien. Il-grazzja intilek jien. Il-flus li għandek bżonn inti jomlok jien ukoll. It-talenti inti jomlok jien. L-opportunità intilek jien. Jew xi trid iktar. Inti kull marid minn għandek hija tgħidli amen so be it. Amen ħajsir minni skont kelmtek. Dak li jrid Alla minnek. Mela noqgħod id-dar, meta suppost qiegħed fid-dar tal-mulej. Jew mur il-bar, jew mur niżżabel. Meta jien suppost qiegħed infaħħal l-Alla. U nadura lill-Alla. Jew nkella nibda ngħid għax issa ma rridix issir rutina. Ja ipokrita. Inti taħdem kuljum. Tinħasel kuljum. Tiekol kuljum. Meta kont għadek fid-dinja, jew tad-dinja wis probabbli tiġi knisja ma xorta għadek tad-dinja, inti kellek rutina xorta. Dik id-rutina ma deqidekx. Li tiġi darba tixxirek ma' nies Alla u tfaħħal lil sidek Ġesu Kristu, dik rutina f'għajnejk.
Meta jien kont ballarin, kont naħdem mit-8 sal-4 u l-5 ta' wara nofsinhar. Nisfen! Kont imur id-dar, ninħasel kollu nerġa' mur il-klab nisfen! Rutina! Qatt ma gergirt. Nies li huma tad-dinja filgħodu jmorru x-xogħol. Imorru d-dar jew imorru l-bar, u mbagħad imorru l-part-time job. Rutina! Imma x'niġu l-Knisja darba, jew minqas darbtej fil-ġimgħa u nixxierku nfaħru l-Alla. Nintaqgħu ma' waħħuti ma' l-Ażiż li Alla jħobb li ħolqat ta' eternità magħhom. Dak rutina. Fejn qalbek? Don't be deceived. Għax Ġesu jwissi. Oqgħodu attenti. Għax ħafna ħajtqarqu fl-aħħar. Mhux għad-dinja, d-dinja diġà mqarqa. Il-Kristjani. Għad għandek dak iż-żelu li bdejt bih meta ntqajt ma' Kristu. Jew qed tinxef. U għax inxift issa x'għamilt? ċedejt? Mela m'għadekx fidil. M'għadekx taqra l-Bibja. Għax jiena niddejja, għax jiena mhux imdorri naqra l-Bibja. M'għadekx fidilta. Inti taf xi taqra meta taqra l-Bibja. Kliem Alla. Mhux kliem Romeo and Juliet. Jew Shakespeare. Kliem Alla li inti qed tittama li ħatqatta l-eternità miegħu. Laqqas għandek naqra paċenzja taqra kliemu. M'intix induna li tlift il-boxla, li tlift il-mira u li għad fit-triq il-wiesa. Anke jekk tgħidina mmurri l-raflaf. Għax mur il-mara, jew xi mur ir-raġel. Intom li intom anzjani, moħkom hawn. Għodu attenti. Mhux meta tikber tibda tbatti, iktar ma tikber iktar kun fidil. Għax iktar riżaq żmien. Għax jiena żgħir irid ingawdi. Mur ara ċ-ċimiterju. Kemm hemm twiebet u qobra mimlijin ta' nies żgħar. Ħanejda bil-qlubija u bla mesħija. Dan Alla qed jitkellem mal-Knisja. Jien min ixu, jien il-ħmara tiegħu. Gordon John Manxi għala bibi minnkom kollha tmorrux l-infern jew tmorrux il-purgatorju li ma jeżistix. Imma Alla li qed inqedeb din il-ħmara li ħabbek li xerred demmu qaddis pura għalik. Ma jixtieqekx tarak tintilef. Għax Ġesu ma ġiex biex inti tintilef. Ġesu biex inti ġi biex inti salva. U jixtieq li inti tibqa' salvat. Għaliex taħseb li ħafna nies jaraw il-Kristu jikbi fuq id-dinja. Nies li kollhom viżjonijiet ta' Kristu. Għaliex il-ħafna nies qed jaraw il-Kristu bħalissa viżjonijiet u ħolm, jaraw il-Kristu jikbi. Jaraw il-Kristu jikbu fi pajjiżna. Taħseb li Malta qiegħda sew quddiem Alla int. Għanna mexxejja tilfu l-boxla li ma xejn niċċassa għax lan titlift il-Kristu, issa tlift kull boxla u tlift kull direzzjoni. U issa l-konfużjoni li hemm ġo moħħok tirrilisjah fuq pajjiżek. Għamel kontijiet ħaħwa. Fejn int mal-mulej illum? X'ħajjgħidu meta tmut? Mar jistrieħ waqt li inti tkun qed iddur fuq il-gradilja tal-infern. X'ġenna għadek ma tafx kemm ftit imorru l-ġenna skont kliem Kristu. Ftita imorru l-ġenna skont kliem Kristu.
kemm tibqa' fidil. Qed tkun kapaċi tgħidlu yes sir, iva mulej. U meta ngħidlu iva, dal-pupazz taf xejn qed jagħmel, nikkoopera miegħu biss għax is-saħħa hija tiegħu, il-grazzja hija tiegħu, it-talent hija tiegħu, is-sejħa hija tiegħu, id-dirka tal-Ispirtu Santu hija tiegħu. Da jien li nifsi xejn ma tajt. Amen. Halleluja. Id-doni tal-Ispirtu, waħda minnhom hija l-fedeltà li tibqa' fidil sal-aħħar. Kemm hawn minnkom tagħmlu kompromessi mas-sejħa tiegħek? Minħabba x-xogħol, minħabba l-part-time, minħabba l-extra time. Fejn int għaddej? Għaddej blaħ, ħażin u korrott, jew għaddej fidil u ġust u tajjeb. Alla jgħinek tibqa' fidil. Alla jtik il-grazzja tibqa' fidil. Imma Alla ma jistax jagħmilha għalik. Jagħmilha bil-grazzja tiegħu minnek. Help us, Lord. Ħanaqralkom l-ewwel Korintin 9 u nitolbu praise and worship team please come. Morrem. Qed ngħidulkom bl-akbar serjetà. Dal-messaġġ huwa l-messaġġ li sidi riedni nitkellem. U stess għalli Kristu nnifsu li bentalla l-ħajl is-salla fuq il-Kalvarju 2000 sen ilu. Għalli kellimhom l-importanza li jridu jibqgħu fidili sal-aħħar. Ma jafx il-mulej li x-xitan ħajġiblek 1000 skuża għax għajjejt u għax bajt u għax inxift u għax il-Covid u għax il-vaċċin u għax il-gvern u għax il-loba u għax il-partita u għax xi ħaġa. Stop it. X'ħadd tgħidlu lil Alla għax kien hemm il-partita u għax il-gvern u għax il-vaċċin u għax ix-xogħol u għax il-vaċ tibqa' fidilek Kristu. 100%. Dak huwa parti mill-patt. Jiena u inti qegħdin f'patt. Fil-Bibja meta Alla iċċanfar il-poplu tiegħu fit-Testament il-Qadim u anke fit-Testament il-Ġdid, by the way. Għax ikunu kissu l-patt. Meta jiena u inti ngħidu jien għandi l-fidi tfisser jien għandi patt u bqajt fidil. Dik tfisser ta' bniedem ta' fidi, dik tfisser. Mhux għax jiena kapaċi nikkwota skrittura biss. Bniedem ta' fidi, dak huwa bniedem ta' fidi, bniedem jew mara jew talla li verament huma committed mal-Alla. Dawk huma n-nies li ħajsimgħu jgħidilhom għaddej tajjeb u fidil. Idħol flena ta' sidek. Kull ma huwa tiegħi huwa tiegħek. Halleluja. L-ewwel Korintin kapitlu 9. Għadek għassafu kemm iġġielid li għadu biex nagħmel dal-messaġġ. Min vers ħanaqrawha flimkien vers 24. Da Pawlu l-Apostolu li ġie f'pajjiżna. Ħanibda naqra minn vers 23. Nagħmel dan kollu minħabba l-Vanġelu biex ikolli sehem minnu. Ma tafux li l-ġerrejja fl-istadju kollha jiġru? Qed jirreferi għalik u għalija. Aħna qegħdin f'tiġrija. Però tiġrija mhux biex inti tirbaħ kontra tiegħi jew kontra tiegħek. Imma jiena nirbaħ kontra tiegħi. Jiena nirbaħ fuq xi jrid il-ġisem, xi trid il-karnalità tiegħi u rrid inkapaċi nirbaħ fuqha. Għax Alla minni kapaċi nirbaħ fuqha. Għalhekk iktar kontabli. Għalhekk ħadd ma jsejri ma jiena mulej,
Inti ma tajtni ġejli, ma tajtni s-saħħa, x'ma tajtek seħħ. Ġejt nejxin fik innifsek, x'ma tajtek. Kull ma kellek bżonn konti available għalik. Ma tafux li l-ġeru wieħed jirbħu. Iġru mela. Ħalli tirbħuh. Kull atleta jitċaħħat minnu. Jitċaħħat minn kollox. U dawn biex jirbħu kuruna mibdila. Dak iż-żmien kun jirbħu kuruna tar-rant. Taf li hemm kuruni lesti għalik in. Taf li Ġesu jgħid lil dak li baqa' fidil, rebbieħ u baqa' sal-aħħar fidil miegħi, hemm kuruna lesta lih. Mbagħad l-Iskrittura tgħidlek hemm fejn post fejn jgħid fil-Ktieb tal-Apokalissi kapitlu 3 tgħidlek tħallu l-ħadd joħdulkom il-kuruna tagħkom. Moħħkom hawn Kristjani. Ħa nispiċċa naqra di u naqra ħilkom dik. Kull atleta jitċaħħad minnu nnifsu minn kollox u dawn biex jirbħu kuruna mibdila. Imma aħna waħda li ma titbilx. Jien issa hekk niġri. Mhux qisni bla doċċ, ma nissarax bħalli kieku qiegħed nagħti fil-vojt. Iżda nakkes bl-aħrax lil ġismi, qed tifhem il-nakkes mhux lil dak taħdejja da. Ma kontra ma qed niġri, kontra ġismi. Kontra dak li jrid Gordon. Nakkes bl-aħrax lil ġismi u njassru biex ma jiġrilix li wara li nkun ippritkajtilkom xi pritka bħal tal-lejla. Jien stess insib ruħi kundannat. Dak huwa kliem Pawlu l-Apostlu. Apokalissi 3. Grazzi mulej. Ħadd ma jitlaq. L-Iskrittura tgħidilna kemm Alla huwa fidil lejna. U ma jfissirx għax jekk tisbalja Alla jabbandonak ta'. Alla ma jabbandonax lil min jiżbalja. Kieku ma jżomm lil ħadd, għax kulħadd jiżbalja, għalkemm jiena inti ta' Alla tagħna s-seta biex ma ngħixux fl-iżbal. Imma Alla jgħidilna fl-ewwel fit-tieni Timotju 2:13. Lil min jiżbalja Alla xorta jibqa' fidil miegħu, imma lil min jiġħdu Alla jiġħdu. Ġifieri Alla jiġħdu, Alla jħobb il-kulħadd inċinti tajta tippritka l-ħmerijiet. Ejja, mela għaliex ftit ħajsalvaw. Alla jħobb moħħkom hawn. Grazzi Spiritu Santo. Il-mulejt jgħidilhom ma jsalvawx. Jtni kull mandi bżonn biex ngħix il-ħajja qaddisa, hekk tgħid it-tieni Pietru kapitlu 1 vers 4 u 5 sa 5. Dak kollu li għandek bżonn f'din il-ħajja Alla tajulek issa. Għalhekk kienu inti msejħin biex ngħixu ħajja ta' rejiet, renjanti, nirrenjaw. Isma' waħwa, Apokalissi 3. Ħalli l-Ispiritu Santu jinfidlek qalbek għażiż. Vers 10. Tal-li int ħarist it-talim tiegħi dwar il-paċenzja. Jiena wkoll inħares lilek. Lilkom, lilek, lili. Din hija l-weda tal-Alla. Tista' torbota u tagħmilha kontrattu tagħmilha fuq il-ħajt ħatara kuljum. Alla tgħidlek, Kristu qed jgħidlek, Ġesu qed jitkellem hawn. Ġesu qed jgħid lilkom river of love. Dawk kollha li tisimgħu. Tal-li inti tħares il-kelma tiegħi dwar paċenzja. Jien ukoll inħares lilek missija tat-tiġrib li ġejja fuq id-dinja kollha. Biex iġġarrab lil kull min jammar fl-art. Dal-waqt niġi jgħid il-mulej, żomm sħiħ, ibqa' fid-dil.
biex ħadd ma joħodlok il-kuruna tiegħek. Ir-rebbieħ namlu kolonna fit-tempju tal-Alla tiegħi minn fejn qatt iżjed ma joħroġ fuq u nonqos isem Alla tiegħi, isem il-belt Alla tiegħi, Ġerusalem il-ġdida li niżla mis-sema minn Alla tiegħi u l-isem il-ġdid tiegħi. Min joħodlok il-kuruna tiegħek? Dawk li Alla lilkom sejħilkom salvakom takom sejħa. Minn flok ħan nitkellem ċar. Jekk Alla lilek tak ministeru biex tgħin fil-Ministeru tat-tfal, min qallek biex tieqaf? Dawk lilkom li Alla sejħilkom biex tmorru tevanġelizzaw u tmorru tħabtu l-bibien u titolbu fuq nies, min qallek biex tieqaf? Il-virus qallek! Imma x-xogħol tmur xorta hux. Imma il-klab tmur xorta wkoll hux. Dawk li Alla sejjaħlek għallek irridek taqdi fid-dar tal-missier kun għaxer. Kun greeter. Murejn il-ministeru. Mur naddaf. U Alla tgħidlek f'dak li nsejjaħlek biex nagħmel fid-dar tal-mulej u fil-ministeru għax hemm ministeri ta' ġewwa u ministeru tal-barra, ministeru ta' barra. U l-ministeru ta' ġewwa. Imma jridu jaħdmu flimkien. Bajt fidil, jew ġbajt, għajjejt, min qallek tieqaf? Bajt fidil, tgħid li passina talent wieħed biss, qed tużaħ. Mela taf xedejlek il-mulej, il-kuruna li kien hemm lesta għalik, ħana tija lil ħadd ieħor. U ħajħodilek ħadd ieħor. U ħantija lil passer tiegħek, ara kemm għandu, ħanti ħanka tiegħek. Għax il-passer qed jagħmel ċertu xogħol li suppost tagħmlu int. U peress li inti ma bqajtx fidil, il-passer issa ġie mobbi biktar responsabilità. Jekk irid issa ma jagħmlux. Imma biex l-affarijiet ikomplu jimxu ħada fidejh ukoll. Xi kultant intaqa' ma' xi aħwa jgħidu li inti missek taqabbad in-nies, jgħidlu min qabbad u grolja l-mulej kollox intikom tagħmlu. U jiena kull ma nagħmel nitlob u naqra l-Bibja fil-filosofija ħalli meta niġġiegħu intikom xawer taħraq. Grazzi mulej hemm nies minnkom ta' li bqajtu fidili, li taqdu u li tgħinu. U dak għamlu b'qalbek kollha. Dak għamlu b'qalbek kollha. Għax jekk inti fidil f'dak li qed tagħmel, il-kuruna li ġejja għalik hija l-istess kuruna li ġejja għalija. Imma tibqa' fidil f'dak li Alla sejjaħlek. Il-biċċa xogħol, il-problema ta' ħafna minna taf x'inhi, mhux li nagħmlu xi ħaġa għal mulej, għax ħafna meta tkun fiż-żelu tkun tagħmel kollox, tagħmel kollha. Li tibqa' konsistenti. Il-ċavetta hija konsistenza. Kemm ħandhom naqra l-istess Bibja, l-istess kapitlu, konsistenza. Kemm ħandhom l-istess post, ħammorru l-istess fellowship, konsistenza. Kemm ħandhom nintaqa' maħuti, kemm ħandhom nitlob, kemm ħandhom nagħmel hekk u nagħmel konsistenza. Li fuqha inti ħadd tiġi ġudikat kemm kont fidil. It-talent tiegħek fejn tażaħ. M'intix tipprostitwih ukoll. You're not prostituting your gift as well. And then for God you don't have time. Poġġu bil-eda, kulħadd ibaxxi rasu. Tkellem għal-mulej fejn inti. Għandi ħafna iktar x'ngħidilkom, imma lissa ma tifilħux għalih. Fejn int? Fejn seħlek il-mulej? Number 1 inti l-Alla tafu. Int għajt ma' Kristu vera. Għandek relazzjoni miegħu. Taf li ħajtek ġejja fit-tmiem. Taf li xi darba ħajġorruk ġo kaxxa u jniżluk il-ġismek mhux ruħek, sitt piedi l-isfel u jibda jiklok id-dud u l-werdin u l-kokroċ. Ruħek fejn tkun imma. Tkun vera qed tistrieħ u tgawdi il-glorja tal-ġenna
jew tkun fl-abbissi tal-infern għax messaġġ bħal da bżaqtu. Jekk inti ma jogħġbokx għall-messaġġ, aqleb iċ-channel ħadd ma batalik. Ħadd ma qalek biex toqgħod tarani. Xaħat qalli mhix ħanara l-programm tiegħek iktar qed tara jiena tista' tbata ma jara ħadd. Jista' jara persuna waħda jew miljun ma tagħmilli assolutament differenza ta' zero. Għax jien ma nagħmilx dak li qed nagħmel għalik, jien nagħmlu biss għalih. Għalih biss. Anka Ġesu ma ġiex għalik ta'. Ġesu ġi biex joġob il-missieru ta' biss. U mill-obbedjenza tiegħu, mill-fedeltà tiegħu gawdejna jiena u int. U meta jiena u inti naqdu lill-Alla b'fedeltà, dak li nagħmluh biss għall-Alla. Għalhekk il-bniedem li jaqdi l-Alla qatt ma jista' jiġi offendut, għax mhux qed nagħmlu għall-bniedem. Qed nagħmlu għall-mulej. Tittuħu għalik, min għalek qed nagħmlu għalik jien. Imma bil-fedeltà tiegħi naf u nagħti glorja biss lilu, intom qed gawdu. Ħafna minnkom ruħkom li hu kelli nikklejmja ilkom għandi kull dritt nikklejmja għalek druħek bħalma jgħid Pawlu l-Apostlu. Għax bis-saħħa ta' dal-ħmar int salvajt. Imma glorja lil Sidna Ġesu Kristu. Itlob minn qalbek, tkellem mal-mulej. Fejn għandek bżonn tirranġa ħajtek? M'hemm bżonn tkun xi ħadd li tmur il-barrietta. Tista' tkun xi ħadd li toqgħod id-dar waħdek. Għax ma tagħmel xejn. Għax niddejjaq man-nies skuża u dak huwa mentalità karnali. Mux tal-la dik il-mentalità, dik il-mentalità karnali tal-ġisem li bħalissa tiġġilidlek u għala tjejlek għad attenta xħad irbaħlek. Għastemnu li jek nejdilkom li laqqas kelli xjilfu xiex ħan jitkellem rigward minn dak kollu li għat. Kull ma kelli skrittura waħda f'qalbi, għara xqal il-mulej minn dak kollu. L-affarijiet tal-la jien ħodhom bis-serjetà, issa affarijiet tiegħek x'tagħmel bħajtek. Jekk hawn xi ħadd jgħidli, Pastor, kelli bżonn nisma' dan il-messaġġ. Nirringrazzja l-mulej għal dan il-messaġġ għalidek jekk xi ħadd il-mulej Grazzi mulej. Jekk illejla inti tgħidli Pastor jien hemm bżonn nagħmel adjustment issa stess. Hemm bżonn nagħmel adjustment fil-ħatija issa stess. U jekk kien vera lest li tagħmel dal-adjustment biex inti number 1 is-salva ħan wissik mingħajr Kristu tintilef. Mingħajr Kristu tmur l-infern moħħkom hawn. Li kut tmut illum int ċert li int salvat. ċert li int salvat li kieku tmut illum. ċert, tista' tkun ċert. Dawn ġew miktuba lilkom biex intkom tkunu tafu li min għandu liben tal-mulej, li man Alla għandu l-ħajja ta' dejjem. L-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 13 hekk tgħid. Mela tista' tkun taf li għandek l-ħajja ta' dejjem. Tista' tkun taf li jien salvat. Jekk hawn xi ħadd jgħidli passi min iżgur jekk kien salvat. Nixtieq nagħmilha xi ħaġa li jien żgur fuqha. U nagħmilha nissettilja f'qalbi li millum il-qudiem vera ta' Kristu. Jekk dil-persuna inti tgħidli passi min iżgur, nixtieq inkun żgur nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu llum. Mhux insir reliġjuża, imma nsir ta' Ġesu, nsir ta' Kristu. Jekk dal-persuna hija int bla missija ta' xejn olli jdejk. Min hawn intkom, olli jdejkom, olli jdejk. Jekk inti tkun ta' Kristu verament, tkun żgur li inti ta' Ġesu olli jdejk. Olli jdejk, jekk inti tagħti ħajtek il-Kristu biex tkun salvat olli jdejk. Olli jdejk fejn inti olli jdejk, min iktar? Saqs il-dak taħdejk, il-dik taħdejk, jgħidilha jekk tmut il-lejla int żgur li int salvata, nsaqsihom.
Saqsu li xuxin intom. Saqsu li xuxin. Saqsu xuxin, saqsi. In żgur in salvata. Jekk m'inti żgur, tista' tkun żgur. Kulħadd iqum bil-wifa. Daw kollha li intom ollejtu jdejkom biex il-lejla tagħtu ħajjitkom il-Kristu. Daw kollha li intom suppost ollejtu jdejkom għax ixtieq tkun żgur qed nistiednek. Dawk li għalejtu jdejkom jew suppost għalejtu jdejkom u tixtieq titolbu ħnitlob magħkom biex intom ilkolkom il-ħajja ta' dejjem. Is-sigurtà tas-salvazzjoni issa għal hawnhekk il-qudiem issa stess, uħorġu hawnhekk qudiem issa. Uħorġu hawnhekk qudiem issa malajr. Prayer altar team, okay. YouTube. Isma' nisew. Jiena ma nafx minn int, allura ġifieri mhux qed nirreferi għal ħadd għax ma narax nies minn hawn. In żgur li salvat. In żgur li għandek il-ħadda dejjem. Lest li jkollok relazzjoni ħajja mal-mulej u tibda vera relazzjoni ġdida mal Kristu u tibqa' fid-dil sal-aħħar jum ta' ħajtek, taqra l-Bibja, titlob, tobdih f'dak li Alla jgħidlek, tixxierek, tiġi l-Fellowship River of Love jew xi ħaġa simili. Tobdih f'dak li Alla jqabdek biex tibqa' fid-dil. Come, let's pray. Come. Uħorġu barra, uħorġu. ħanejd it-talba, kulħadd jgħidha minn qalbkom, uħorġu hawnhekk, bla mistħija, ma tkom ġej minn tisħu. Ħalla li uħorġu hawnhekk. Pija titkellmux bejnietkom għalissa. Tħallsux lejja għalissa, ġassa la għajnek tkellem mal-mulej. Ħanitlob talba, għajduha minn qalbek. Ħansaqsikom mistoqsija l-ewwel, intom ta' fuq il-YouTube u intom hawnhekk qudiemi. Intemmen li Ġesu Kristu għalli ben tal-ħaj. Temmenu dan minn qalbek imma. Ħanilek kif tkun taf jekk temnux vera jew le. Għax Malta il-maġġoranza ħajdlulek nemmen. Meta tiġi biex tagħmel deċiżjonijiet fil-ħajja tiegħek, kemm tikkonsidrah il-Ġesu? Jew tagħmel dak li trid inċorta. Hemmhekk kun taf jekk hux Ġesu vera sidek. Meta inti li ku Alla ħadd xi ħadd tipoġġilek ruver barasek u jgħidlek iċħat il-Ġesu u nħallik ħaj. Jon kellek inti tgħidli li temmen Ġesu Kristu għal ben tal-ħaj u li għammil l-imwiet jien ħanisparalek kun temmillek ħajtek issa. Toħodha dik il-bulletin. Hemmhekk kun taf jekk hux vera sidek u s-Salvatur tiegħek. Is this brother understanding what I'm saying? Idolbu dit-talba warajja, dak fuq il-YouTube idolbu għalqu għajnejja għajkom, kollha minnkom. Dit-talba li ħanejdilkom għajduha minn qalbek, għajdlu missa għaddis, għalla għajnek, brother hi. Għajdlu missi għaddis. Wejdu minn fomok. Ejda li tisma li l-ek nifsek tajda. Missir għaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Għandi bżonnok mulej. Illum naf li minn għajrek miena xejn. U mien kapaċi għal xejn. Inti tajt fil-kelma tijak. Minn għajrek ma nista nagħmel xejn. Ġesu, qalbi kollha nemmen li inti li bentalla l-ħaj, li mitta lija fuq is-salib u rġajt il-xixtajt ma' t-tielet jum. Ejja f'qalbi mulej, salvani, poġġi fuq it-tron ta' ħajti u għamel minni dak li trid int. Mhux li rrid jien, li trid int mulej. Xi darba ħanitlaq minn din id-dinja. U rrid niġi qudiemek mulej fidil biex nħares lej wiċċek, narad bis-sima fuq wiċċek u nisma' klimek tgħidli għaddej tajjeb u fidil. Idħol f'lena ta' sidek. Aħfil id-nubieti mulej u aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. U millum il-qudiem tini l-kuraġġ, tini s-saħħa biex inkun il-persuna li sejjaħt li biex inkun. Millum il-qoddim ngħid le id-dnub, ngħid le xirrit jien, x'jidilli jien, u bħal Marija Sidi Ġesu ngħidlek ħajsir minni skont klimek mulej. Għamel minni dak li trid int. Millum il-qoddim niddikjara minn fommi jiena tiegħek Ġesu. U millum il-qoddim għalik irrid ngħix. Grazzi
kisser minn fuq ħajti. Dak kollu li ma joġbokx. Dak kollu li offendik. Dak kollu li niktek. Kissru minn fuq ħajti mulej. U użani għal glorja tijak. Bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Amen. Jekk inti di talbetta minn qalbek, illum ifisser id-diska I did it my way taħraqa. Issa millum minn qudiem tibdejt mulej xi trid int? Fejn trid immur mulej? Lil min trid ninkellem mulej? Politika bye bye. Partit bye bye. Xi ħaġa kwalinkwa ħaġa li tfixkilni fil-mixja tiegħi ma' Kristu bye bye. Għax jiena minix la tal-partit, la tal-politika, jiena ġejt mixtri bid-dem qaddis ta' Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. Daw kollha li qed taraw fuq il-YouTube, Facebook jew televiżjoni, lejla l-mulej kellimkom. Jiena biss il-ħmara tiegħu, imma l-kliem kien Talla. Ibda qra l-Bibja. U jqaf għamel skużi għax tweġġa lill-Alla li fdik. Iktar u iktar jekk tgħid li int Kristjan. U m'għandekx ħin għall-kelma d'Alla. Qas nibda jiena qas inqis li int Kristjan kieku. Tkellem għall-mulej fit-talb. It-tielet ħaġa x-xierek. Ġesu, il-Knisja u bnija ta' mhux Gordon Ġomanxe. Hawnhekk għandek il-Knisja t'Alla. Ejja nxierek magħna kun nhar ta' erba' u nhar ta' sib. Fis-seba' ta' valaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10. U kompli segwi dal-programm, kompli segwi dal-ministeru biex kompli tikber. Ġesu ħafillek nobietek illum. Ġesu jħobbok ħafna iktar mill qatt tista' timmaġina. Imma llum il-mulej jaf li inti taf u li inti smajt. U jiena u inti issa kontabbli. God bless you, narawkom il-messaġġ li mis. Hallelujah.